In-nies żieda qed jistennew mill-budget jien biss qabel il-budget Net News mar il-Belt fejn joħroġ ċar li n-nies qed jistennew żieda raġonevoli ħabba l-għoli tal-ħajja fost reazzjonijiet oħrajn. Xi €1.75 kas-soltu. Ma tistenniex iktar? U ma nimmaġinax, sena l-oħra laba ta' Addis biex minn għalih li ħaj impressjonani li ma olla xejn. Issa mhux parti għad is-sena. Ma nagħtix kasu jkun xikun il-budget jgħan. Iż-żieda tal-pensjonanti ju. Żieda ekku. Mhux hekk għax aħna pensjonanti. 4 forsi, 4 xi ħaġa. Kif qed toll il-ħajja, naħseb €4 ikunu tajjeb. Għax issa se jolli l-ħalib, ola l-ħobs. Ma nafx kif se nibqgħu sejrin. La żieda bħala dak naħseb li 4, maybe between 2 and 4. Iktar majtina, iktar aħjar, iktar ikonna x'nofqu. Iżidna kemm irid laqwa li jżid xi ħaġa ħjar mix-xejle. Saqsejnihom ukoll kemm l-għoli tal-ħajja qed ikollu impatt fuq ħajjithom. Diment li jollunna aħna l-pensjoni u hekk. Kuntenti. Ġifieri l-impatt tal-għoli tal-ħajja inti qiegħed tħossu. Jiena nħossu iktar x'in pensjonant. U dejjem jitħeżid il-pensjoniet kif iżidu ma nafx. M'għandix idea. Anka fuq affarijiet bħal bażiċi li tixxi kuljum. Qed tħoss forsi l-għoli tal-ħajja? Ma nħossix laqas. Grazzi. Il-ħajja qatt ma tonqos dejjem tiżdiedu. Ġifieri xi ftit jowes, dependi jekk inti xed tgħix aħjar jew lemma. Ifhem, jien personalment inħossu ftit, imma għaxina waħdi. Imma min ikun bil-familja u hekk, nimmaġina li jħossu jew ikollu pensjoni inqas bil-forza jħossu. Law is-sens mhux ħawnu żgur mhux impatt fuq in-nies żgur li le. U l-allu, ħafna. Badni kif mort nixtri l-mediċina, qalu li raħsu, anzi jien kien inħallas iktar mħabba l-mediċina. Uħud ukoll qalulna kif jaħsbu li jkun budget tajjeb. Budget tajjeb ifhem tkun kapaċi tikkontrolla, imma ma jkunux b'ammonti drastiċi ħafna. Jaħseb iktar fejn għal-pensjonanti. Ikun ħaġa żgħira ta' nies. Tieni ħaġa jaħseb għal minnu fil-bżonn u t-tielet ħaġa ma qgħodx jagħmel batti bekki ma Malta stess. Since li l-ekonomija sejra daqshekk tajjeb, għandi nispera li n-nies ikunu aħjaru. Jagħti żżid lill-pensjonanti anka jonqos il-prekarjat, ma jkunx hemm taxxi, vera, għax diġà daħlu xi taxxi, ftit ilu, ġifieri, dal-lum mhumiex ikunu biss fil-budget il-żiediet u t-taxxi. Budget mingħajr taxxi naħseb jiena. Ma nisma' xejn u ma nara xejn. L-għoli tal-ħajja qed ħalli impatt fuqek jew le? Jew mhijiex. Minni jisni qasna fl-qbat ngħidu jien. Jiena qasna fl-ġej il-budget ħija. Intant nhar it-tnejn net-Television u Net-FM se jkunu qed iwasslu edizzjoni speċjali tal-programm Net Live b'analisi ta' kollu li joħroġ mill-budget. Fl-studios mistiedna ekonomisti, politiċi, unions u l-korpi kostitwiti. Net Live jibda mill-5:30 ta' wara nofsinhar il-qudiem fil-waqt li dakinhar l-aħbarijiet jixxandru eżatt kif jispiċċa d-diskors tal-Ministru Xikluna. Bulettin ta' Net News illi fih it-tim ta' ġurnalisti tagħna iwassal stampa spjegata u dettaljata tal-miżuri kollha tal-budget kif ukoll l-ewwel reazzjonijiet.